Grazzi ħafna, Carmen, tal-li ġejtu out in first tawna għawek fi Swieq Local Council. Illum sajkonna vera honor daħna l-lum tal-li għalix. Xanna l-master għaw tal-Wing Chun ġifiri u fil-ċina fenomenu ħafna. U l-lum sanam l-attività għanna xi 30 atleti għaw tistatajt participants għawek tal-active aging u seħdu sem u samlu session fil-arti marzjali ġifi ħaġa sabiħa illum l-issi ħaġa bħal din. Li ġara li aħna l-ewwel darba naqda mal-China Cultural Center u l-master għawek ġi bħala special guest tagħna. U għallonna biex nejnom biex namlu din l-attività. Irnexxiet ħafna x'għandna mal-120 atleta seħdu sem għawek. Allura hija xi ħaġa sabiħa li inti meta tara nista' din il-kalibru li huwa dan huwa film star, dan huwa qed tajtisu leġġenda bħalissa fiċ-Ċina, ġifieri msemmi ħafna, dan fejn imur red carpet treatment kollhom kien ikollu, ġifieri għandna artist hawnhekk magħna. Allora, tista' timmaġna jiena l-veritajat għandi eċitat ħafna meta inti tara nies bħal dawn qed jgħinuna hekk biex nagħmlu l-arti marzjali daqshekk kbira u Malta. Naħseb wasanna stadju vera għoli hawnhekk ġifieri bil-ħila tat-tifla tiegħu wkoll għamlettilna l-connection tagħha it-tifla għal naksi sax it-tifla jażlu anki biex tmur iċ-Ċina biex tagħmel demonstration hemmhekk, ġifieri Malta l-livell tagħna qed jola ħafna ma thanks tal dawn in-nies kieku l-livell ma jollix daqshekk. Il-Kunsill ukoll għejna ħafna hawnhekk biex nagħmlu l-attività għandna taswieqi interessati ġifier ġew hawnhekk għandna tal-mellieħa. Din hija l-ewwel session u x'hekk. Din hija l-ewwel session. U kemm għandu b'kollox? Illum għandu xi 35 mirruħ se jieħdu sem. Imma b'kollox għandna xi 120 se jieħdu sem. Il-biċċa xogħol li ġara hija inna naqda wkoll mal-Active Aging Department. Għandna l-Malta Martial Arts Association u għandna ċ-China Cultural Center li taf daqqa inna naqda flimkien. Fil-fatt nhar għandna press conference bil-Parliamentary Secretary ġej hawnhekk tal-Active Aging. Allura din ħaġa żgħira vera saret out of proportion tista' tgħid, U bħal sezzjoni tal-lum ħajsiru oħrajn kemm filgħodu kemm wara nofsinhar u x'hekk. Madwar Malta u anke għandkom attività għawdex? Li qed jiġri aħna pereżempju għandna 4 lezzjonijiet fi Swieqi Civic Center ħdel il-Kunsill Lokali. U mbagħad għandna 4 lezzjonijiet fil-Mellieħa Center ukoll. Mbagħad għandna lezzjoni f'Għawdex, għandna lezzjoni f'Ħabżebbuġ, għandna lezzjoni f'San Ġiljan, ġifieri diversi postijiet tista' tgħid vera ħadu interess kbir għax għandna mill-kickboxing, għandna mill-active aging, għandna tfal qed jieħdu sem, ġifieri minn kollox għandna f'din l-attività. U s-sezzjonijiet ħadd tmexxihom inti u l-master? Le jiena s-soltu mmexxihom jien imma għandi master bħal daħdejja, l-onur hija lih, ġifieri jiena nirrispetta l-kultura Ċiniża ħafna bdejt fin-1980 nipprattika fil-Kung Fu u bqajt għaddej għall-Spirit Combat u bqajt għaddej għall-kickboxing, bqajt għaddej għat-Tai Chi u bqajt għaddej għall-arnis. Imma meta jkolli bniedem bħal dan illum nixgħal fl-enerġija għax hija ħolma li qed isir veru. U għanna connection tajjeb u bil-ħila tat-tifla tgħinni ħafna, ġifieri, allora ma nistax nasal iktar minn hekk. 我在来之前其实没有想过这么快会来到我们美丽漂亮的马耳他。确实我觉得这几天的感受是非常特别的。那么我们知道我们中国跟马耳他共和国是非常友好的2个国家。那么我们中国跟马耳他的2国之间的人民交流其实也是非常频繁。那么这次能够代表我们中国国家非遗咏春拳能够来到马耳他，跟我们当地的马耳他的武术协会以及我们马耳他的非常多的朋友来交流互动，我觉得非常的荣幸。 Mana għandna żewġ parteċipanti li ħajaqsmu mana kif jgħinhom l-isports u l-attività li jagħmlu f'ħajjithom.
Sinjura, x'ismek jekk jogħġbok? Jisimni Jane Borġ, għandi IT maluqa. Jina għalija tajċi kien vera jisni reġa għamilni zazua, nara x'namel irrid niġi anke kien kun kważi miġuwa, u nħossni ħafna sodisfazza bil-lider li jatina l-instructions x'għandna nagħmlu ma nagħmlux. Nieħu pjaċir li qegħdi ma' ħafna kumpanija tan-nisa li huma daqshekk azzjani biex jitalmu t-tajċi. U nħossni vera kuntenta li waħal f'moħħi li nitgħallem it-tajċi. U fiżikament, barra mentalment qed li jgħinek ħafna, fiżikament tħossu diffiċli biex tagħmlu jew? No, laqas xejn. Vorja kelli żminijiet li kont bil-kemm ma nista' nċaqla ġismi, imma bis-saħħa tiegħu inħossni vera all right. Saħtek. Proset ħafna. Thank you, Jane. Thank you. Mela hawnhekk għandna s-Sinjura x'ismek? Teresa Valentino. Kif għajnek it-tajċi, Teresa? Tajċi għeni ħafna. L-iktar ħaġa li napprezza fit-tajċi huwa li tajx il-moment. Ħaġa li ma naħseb li ma konniex napprezzaw minn qabel, però l-fatt li inti qed tajx dak il-moment u tajxu b'sodisfazzjon hija ħaġa li tani t-tajċi. U fiżikament, kif għajnek? Flessibilità. U isek tara l-ħajja ħafna isbaħ milli kont tara qabel ma nafx. Tieħu ċertu sodisfazzjon bil-ħajja. Tiġi pożittiva? Tiġi, iva. U kemm ilek tagħmel tajċi? Sentej. Sentej. Taħt dal-mast, taħt Mr. Adrian Aksisa li għallimna l-pozitività li l-ħajja.